Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum id-9 ta' Mejju il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' San George Preka, dan is-saċerdot Malti ħabib tal-Evanġelju li tant għallem lill-poplu li waqqaf is-soċjetà tad-dottrina nisranija, li jagħmel il-ġid bil-fedeltà tiegħu lejn Ġesu, bl-umiltà tiegħu, bil-manswetudni tiegħu. Ejjew fil-bidu ta' din il-qudiesa niftakru fit-talba li tant tallimna. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. U bekk nitolbu maħfra l-mulej ta' dnubietna kollha. Int li għaddejt fostna taħfer u tfejjaq, mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lill-edewwa kollha tiegħek, Kristu ħnina. Int li Mgħallem divin tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti sejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għall-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-talim tiegħu msaħħin bl-interċessjoni tiegħu. Aħna wkoll naħdmu bla qiegħda għas-saħħa tad-dinja u nħabbirku biex jitkattar l-att ta' dawk li jemmnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej iwassal għall-erf sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-għaref jikber bħala rar u twissija tiegħu bħal għajn ta' il-maġiri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim maż-żomm. Jekk jisma' kliem għaref min għandu t-talim, ifaħru jżid miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfa' wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab bil-ħlewwa. Dak li jgħid l-għaqli u nfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-dieb u t-talim għall-għaqli u bħal brazzuletta fidrija u l-lemini. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Fehmni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien. Għallimni. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek, għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek
u mhux lejn ir-reba flimkien. Tħallix lil għajnejja jħarsu lejn il-fruqa, għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek, li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek flimkien. Warrak minni lajk li nibża minnu, għax tajbin huma d-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal praċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja flimkien. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajjarni, għax jien nafda fil-kelma tiegħek flimkien. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Inti mela ibni, qawwi ruħek bil-grazzja li jie fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda, għaddih lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti int ukoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid jogħġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qed ngħidlek. Il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen, bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel, biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Min iħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. F'ismi ikeċċu xjati, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srieb b'idejhom,
u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnaqfu minnu. Għalina l-Maltin u l-Awċin dan il-jum għażiż li fakkarna fil-beatifikazzjoni ta' San George Preka bid-deċiżjoni u bil-preżenza fostna ta' qaddis ieħor San Ġwan Pawlu II propju fid-9 ta' Mejju 2001 huwa jum għażiż. Dakinhar kien ukoll il-jum tal-beatifikazzjoni tal-Beatu Nazju Falzon u tal-Beata Adeodata Pisani. Fil-għaxija ta' dak il-jum, San Ġwan Pawlu II daħal f'din il-kappella bħala l-ewwel pellegrin jinvista il-fdalijiet eżiż ta' San George Preka li mbagħad kellu jkun ikkanonizzat mis-suċċessur ta' San Ġwan Pawlu II Benedittu 16 fit-3 ta' Ġunju 2007. Għalina l-Maltin dal-jum ukoll għandu jfakkarna mhux biss fil-figura ta' Dun George kif nafuh u fil-ġid li għamel lil poplu tagħna bit-tagħlim tiegħu min jaf kemm sema nies li kienu jistennew kuljum wara li qaddis fraddigu hawnhekk il-ħamru jistennew biex ikunu jistgħu jgħidulu kelma jew jitolbuh l-interċessjoni tiegħu għal fejqan ta' xi ħadd għażiż. Imma wkoll billi lil poplu tagħna Dun George dejjem kelmu ċar. Dun George kien jitkellem bla kantunieri. U kien ifakkarna li aħna ulied San Pawl jekk iridu nkunu tassew ulied ta' dan l-Apostlu kbir m'għandniex għażla ħlief li nkunu ħbieb tal-Evanġelju. Il-leħen ta' Ġesu għal Dun George kien leħen il-maħbub. Mhux biss għaliex il-mulej il-missier fuq il-muntanja Tabor għalilna dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Imma għaliex ukoll Ġesu il-maħbub tal-missier kien il-maħbub tal-qalb tal-qaddis tagħna San George. San George anke meta kien jitkellem fuq it-talb kien juża din l-espressjoni li mbagħad is-soċjetà Mużewmina għażlet għal kollezzjoni tat-talb kollu tiegħu fi 3 volumi ftuħ il-qalb. Aħna meta nitolbu kultant ingergru, kultant nilmentaw, kultant il-mulej nitolbu xi pjaċir ifejjaqna jeħlisna minn dil-burraxka u kemm jista' jkun malajr, dejjem nitolbuh, dejjem inħabtu fuq il-bib tal-qalb tal-mulej. Imma it-talb irid ikun ukoll il-mument fejn jid niftaħ qalbi. U ninduna li Alla għandu qalb dejjem miftuħa għalija. San George Preka wkoll kien jinsisti li aħna għandna bżonn nitalmu naħfru lil xulxin. Kiteb ittra li sejħilha popolari, jiġifieri indirizzata lil poplu kollu u kitiba ta' fuq xiex fuq il-manswetudni, fuq il-maħfra tal-edewwa. San George Preka kien jaf li aħna l-Maltin għandna qalb kbira, imma bħal kulħadd għandna bżonn ukoll insibu l-ferħ veru billi nitalmu naħfru lil xulxin. Darba xi ħadd biex jinki lil Dun George fil-bidu tiegħu kienu sejjaħlu patriarka Bum, B-U-M, Bum. U Dun George qal kemm toġobni din il-ħaġa, buono, umile, mansueto. Dik tfisser Bum
U Ġesu, mhux Ġesu, Dun Ġorġ, imma Dun Ġorġ huwa xbija sabiħa ta' Ġesu. Dun Ġorġ kellu l-erf u l-umiltà idawwar l-inkejja f'messaġġ pożittiv. U għallilhom għajduli hekk ta' bħalmet jgħidu daw li jħobbuna ħafna Patriarka Bum għax hekk tfisser buono, twajjeb, umli, mansueto, Patriarka Bum. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna min jinkina ma noħduwix ħafna bis-serjetà b'mod speċjali fis-social media. Fi żmien Dun Ġorġ ma kinux jeżistu. Min jafx kien ivemvlinna kieku kien irid ikellimna llum. Min jafx ma kienx jgħidilna. Imma żgur kellu din l-erf u l-umiltà li ma jħux ħafna għalih. Darba kien inkwetat ħafna, imma ħafna, x'aktarx minħabba xi kalunja, minn ma għaddix minn dit batija. U kellu kwadru ċkejken tal-Madonna tal-Bon Kunsill fl-imdana tat-Taraċ, waqaf bħalma jagħmel dejjem biex jitlob qudiema. Kien inkwetat dakinhar Dun Ġorġ, bħalma jkun inkwetat min ikun għaddej minn xi kalunja ħarxa. U mill-kwadru tal-Madonna u jgħid, kienu ħobb jirrepetija din l-istorja, sema żewġ kelmiet bil-Latin. Serva silenzjum, żomm iskiet, tirrispondix, tattakkax, tidħolx il-qorti, tagħmilx libelli, żomm iskiet, serva silenzjum. Kien parir li Dun Ġorġ ħadu bis-serjetà u segwih. Dun Ġorġ għallimna ħafna talb. Wara tqarbin illum se nisimgħu talba sabiħa ħafna li juxtaq li s-soċi jitolbuha kuljum wara tqarbin. Jiena nixtieq nitolbu lil San Ġorġ Preka biex l-ewnet jeħlisna minn din il-burraxka kemm jista' jkun malajr u b'wiċċ il-ġid. Imma wkoll li aħna ma ndumux ma nkunu nistgħu nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna, nisemgħu leħen il-maħbub u nitqarbnu biġ-ġisem u d-demm għażiż ta' Ġesu. L-aħħar kelma hija li aħna nirrepetu it-talba li tant kienu ħobb jirrepeti. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ejjew irrisqu t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preka quddiem il-Missier biex hu jisma' it-talba tagħna. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku li San Ġorġ Preka kien iħobb isejjaħlu ċeli janitor dak li jieħu ħsieb il-bib tas-sema. U nitolbuk biex bl-interċessjoni ta' San Ġorġ li sejjaħ l-aqda tiegħu fil-bidu bħala uliet il-Papa jsib fina uliet li jħobbuh, li semgħuh u jimxu fuq il-kelma tiegħu. Nitolbu. San Ġorġ Preka allimna nobdu lis-superjuri tagħna, nitolbu għal kull min imexxina, nitolbu għall-isfijiet, għas-saċerdoti, mod speċjali għall-kappellani, imma nitolbu wkoll għall-awtoritajiet ċivili biex kollna kemm aħna nkunu imqawwija bl-ispirtu ta' servizz. Nitolbu. Nitolbu għall-uliet spiritwali ta' San Ġorġ Preka, għall-membri kollha tas-soċjetà tad-dottrina nisranija, irġiel u nisa, u għat-tfal u żgħażagħ kollha li huma jedukaw fil-fidi nisranija biex inti mulej tkun il-qawwa, il-ħlewwa u l-għoża tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha tagħna u nitolbu għalihom il-fejqan bl-interċessjoni qawwija ta' San Ġorġ Preka. Nitolbu. Nafdaw fidejn il-ħniena ta' Alla lil mejtin kollha b'mod speċjali dawk ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat
u f'dawn l-aħħar ġranet nitolbu bl-interċessjoni ta' San George Preka il-grazzja li m'għandumux ma nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna niċċelebraw il-fidi tagħna. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' San George Preka u tagħtina l-grazzja li nħobbuk fuq kollox u fuq kulħadd bi Kristu Sina. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fil-festa ta' San George Preka, fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħali l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sina. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San George Preka int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddissin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara lik laħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal:
ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċogontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti, ma' San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bidanna l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn dnubieti kollha u minn kull ħażin. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qart ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu. Nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien mill-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija, sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Mit-talba il-kwotidja ta' San George Prieka. Sinjur Alla, ikkonverti lejk il-midinbi. Sinjur Alla, ippersevera il-ġusti. Sinjur Alla, salva l-agonizzanti. Sinjur Alla, għati l-mistrieħ lil-fidili mejtin. Sinjur Alla, farraġ l-imniktin. Sinjur Alla, dawwa l-ignoranti. Sinjur Alla, fejjaq il-morda. Sinjur Alla, għati għajnuna lil-minu fil-bżonn. Sinjur Alla, irrassenja lill-inkwetati. Fisem is-soċjetà li ringrazzjaw il-Monsinjur Arċisqof u lil kull min għamel din trasmissjoni possibbli. Il-lejla nistidnulkom biex tingħaqdu magħna online fuq il-YouTube channel ejjew taraw fis-7 ta' filgħaxija għal ħin ta' talb quddiem San George Prieka. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li tqarbina mqazza li rċivejna, tkattar is-saħħa u l-qawwa spiritwali fina l-koll li ċċelebrajna l-festa ta' San George Prieka biex nżommu sħiħ id-don tal-fidi u nimxu fit-triq li huwa wriena għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sina. Imbirku lil mulej, inroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lis-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-fruħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-fer meta Sidna Marija u San Ġosef ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tal-ferħ. Meta s-Sittna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-Tempju jitkellem mal-orri. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek nitniedu, aħna nibku nolqu f'dan il-wiet ta' dmugħ. Għamela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li bdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Omm Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja ta' Alla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba,
bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġel, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorio, dar ta' Dev, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddissin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Itlob għalina qaddisom Alla nitolbu. O Alla li rid li ma tħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-btajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, San Turroccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna l-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li repetinna il-fidwa tiegħek. Inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.